Il-Partit Nazzjonalista jinsab lest tal-elezzjoni ġenerali li jmiss, dan fil-waqt li determinati li nkomplu nuru li l-Partit Nazzjonalista huwa gvern alternattiv b'saħħtu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch waqt laqa li saret is-sibt wara nofsinhar għall-Kumitati tal-Partit Nazzjonalista fis-sub headquarters tas-Sanna Tawdex fejn tkellem dwar il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista e kif l-elezzjoni ġenerali tinsab fil-qrib. Waqt id-diskors tiegħu Elix Borch tkellem dwar l-importanza ta' Għawdex u l-bżonn li jkun hawn titjib fil-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Dan apparti li fakkar l-Gżira Awċija dejjem kienet priorità għall-Gvern Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll li gvern ġdid nazzjonalista jibni sptar ġdid f'Għawdex, xi ħaġa li wiegħed gvern Laburista snin ilu, iżda din il-weda beqgħet fuq l-iskaffa. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello spjega l-irwol importanti tal-kandidati kif ukoll tal-kumitati sezzjonali e kif l-elezzjoni ġenerali tinsab eqreb ma' kuljum li għaddi. Apparti minn hekk Charles Bonello saħaq fuq l-importanza li l-ħidma tkompli għaddejja sabiex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jibqa' jasal għand il-poplu Malti u Awċi kollu. Intant matul din il-laqgħa saret ukoll preżentazzjoni mill-campaign manager Simon Vella Gregory li spjega se tinvolvi l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex waqt il-kampanja elettorali.